Fl-aħħar erġajna doqna toma ta' festa Maltija. Kienet din il-kelma fuq fom il-Beltin u l-Maltin kollha għar-ritorn tal-festi tradizzjonali hekk kif l-10 ta' frar telgħu biħġarhom il-Belt Valletta għall-ħruġ tal-Vara ta' San Pawl mill-kolleġjata Pawlina. Dan seħ grazzi għal persistenza kbira tal-kapitlu u l-Pawlini infushom li organizzaw seated event fi triq San Pawl stess. Wara r-reżistenza kbira min-naħa tal-Gvern u l-awtoritajiet tas-saħħa biex il-purċissjoni ma toħroġx. Kien għal-ħabta ta' 7 ta' filgħaxija meta fil-bib tal-kolleġjata feġġet il-Vara ta' San Pawl kapolavur fl-injam ta' Melchiorre Gafa tas seglu 17 bil-patrun ikun milquh bl-innu lil San Pawl ta' Giuseppe Mikallef mis-Soċjetà Filarmonika Nazzjonali La Vallette. Min hemm il-Vara twaslet lejn żona identifikata fi triq San Pawl biswit il-Kunvent tal-Franġiskani Minuri fejn ittellet attività bil-qiegħda bis-sem tal-istess banda li daqqet diversi innijiet Pawlini bil-ħarsin tal-miżuri tal-COVID-19. Bit-teħid tat-temperaturi li ċċekkjar tal-validità taċ-ċertifikat tal-vaċċin kif ukoll il-biss tal-maskri. Fost dawk preżenti kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li flimkien ma' Martu Anne-Marie u għatta uffiċjali tal-partit inaqdu mal-Arċipriet il-Kanonku David Cilja u l-miġema li attendi tal din il-festa tant popolari.